Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn qed jagħmel bħal bqija ta' sħabu fil-Partit Laburista u anke hu qed jaħrab mid-dibattiti. Dan hekk kif is-Sibt filgħodu huwa ħarab minn dibattitu waqt il-programm tar-radju Andrew Azzoppardi on 103. Programm li matulu flimkien mad-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija kien diskuss l-iskandlu ta' tliet sptarijiet li l-Gvern Laburista għadu jiddefendi bil-qawwa. Fil-bidu tal-programm, il-Professur Andrew Azzoppardi spjega kif bħal f'kull dibattitu li jsir huwa stieden esponenti miż-żewġ partiti politiċi, iżda l-Partit Laburista ma kienx komdu li jibgħat lil xi ħadd. Jiena kif nagħmel dejjem nistieden minn żewġ naħat tal-Kamra ġieli wkoll nistieden anke nies mill-ADPD dil-ġimgħa ħassejt illi l-aġenda li kellna fuq il-mejda kien hemm bżonn li jkun hemm ukoll żewġ naħat tal-Kamra kif ikun hemm dejjem stedin tal-darba 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 darbiet hekk mhux iktar biex il-Partit Laburista jgħidli lil min jixtieq jibgħat ma' Dr. Adrian Delija donhom ma kienux komdi illi jibgħatu. Ma naħsibx li kollha qegħdin iduru fil-home visits, naħseb kien hemm xi ħadd illi kien jaħu paċenzja bija u jiġi ftit jagħmel nofsija nitkellmu daqsxejn flimkien għal xi raġuni jew oħra ma ġewx. Jista' jkun illi dak li ġara wkoll madun din il-ġimgħa għamel xi forma ta' impatt. Meta wieħed analizza ftit dan is-serq mid-dil tal-isptarijiet jinnota li l-poplu Malti qed jinsteraq kważi 6 miljun euro fix-xahar, iktar minn miljun euro kull ġimgħa jew 190,000 euro kuljum. Kollha flus minn but il-Maltin u l-Awċin, flus illi setgħu ntefqu f'affarijiet ħafna iktar bżonjużi. Ta' min wieħed ifakkar li l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn qed jaħrab ukoll milli jwieġeb domandi dwar kuntratt skandaluż ta' 13,500 euro fix-xahar għall-campaign manager tiegħu Carmen Chantar.